Eskortawh bil-pulizija mill-isptar lejn daru, trattawh qar minn kriminal. Dan huwa rakkont li tawna l-qraba ta' anzjan ta' 84 sena li jinsabu frustrati għal mod li bih dan ir-raġel spiċċa miet waħdu fadira dem wara li ġie skortat mill-pulizija l barra mill-isptar Mater Dei. Hu l-anzjan li tkellem ma' Net News spjega kif ħuh ma ħassux li għadu f'saħħtu biżżejjed biex joqgħod id-dar waħdu wara kien għamel operazzjoni diffiċli. Madankollu post ieħor fejn jibgħatuh ma kellhomx u bekk għażlu li jitfgħuh il barra mill-isptar. Ħuh li xtaq jibqa' anonimu għalilna li ħadd mill-qraba ma ġie marraf li l-anzjan se jintbagħat lura d-dar bil-pulizija jitfgħuh wara bibu u jitilquh waħdu. Kompla jispjega li daqs 9 sigħat wara l-anzjan ċempel l-emerġenza għax kien qed jaqta' nifsu iżda l-għajnuna waslet tard wisq. U l-anzjan miet fis-sigħat bikrin tal-ġimgħa. Il-ġranet li għaddew ma kinux faċli qraba tiegħu kif dawn ma ġewx avżati dwar dak li qed jiġri. Fil-fatt lanqas ġew marfa li l-awtopsja kienet tlistiet u bekk setgħu jagħmlulu l-funeral. Bil-qraba għadhom s'issa m'għandhomx aċċess għad-dar fejn kien jgħix dan ir-raġel. Dan kollu seħ wara nuqqas kbir ta' infermiera li mhux qed ilaħħqu mad-djar tal-anzjani tal-gvern b'riżultat li l-Union tal-Infermiera ħadu direttivi biex ma jaċċettawx anzjani ġodda f'San Vincenz de Paul. Dan minħabba li kull sala qed ikollha biss infermier jew tnejn. U fl-istess waqt dan qed iwassal biex is-sodod fl-isptar qed jittieħdu minn anzjani li mhumiex biżżejjed f'saħħithom biex imorru lura d-dar. B'oħrajn qed jispiċċaw jifilħu jew ma jifilħux skortati mill-pulizija lura f'darhom. U dan kollu il-gvern ma ħall l-ebda azzjoni biex tissolva din is-sitwazzjoni tal-biki li l-anzjani u l-infermiera qed jaffaċċjaw ta' kuljum.